ta' sodisfazzjoni kbira lija llum li blajnuna ta' Shop Stewards li għanna fid-Dar tal-Providenza, Miguel, Franz u David. Wasanna f'dan il-ftehim, sibna kooperazzjoni sħiħa minant il-Fader, minant l-Amministrazzjoni u minant il-Board of Directors ukoll. Fej fih wasanna fi ftehim li ntejbu l-kondizzjoni tal-ħaddiema biex il-pagi jkunu aħjar u jkunu ma dawk relatati li għaw fis-suq. Dar tal-Providenza dejjem kienet tal-qalb l-ħaddiema tagħna u dejjem taw mill-aħjar li jistaw u daw rikonoxxut illum qed naraw b'dal-ftehim kollettiv. Aħna nirringrazzjaw il-Father Martin u l-amministrazzjoni tal-meetings meta ntqajna kemm kienu kordjali li fehmu l-pożizzjoni li kellna nieħdu u ta' dan nirringrazzjawhom. Huwa ta' sodisfazzjon għad-Dar tal-Providenza li llum iffirmajna t-tielet ftehim kollettiv għal ħaddiema flimkien mal-General Workers Union li għal union li tirrappreżenta l-ħaddiema tagħna. Bekk qed intejbu il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema u qed nagħtuhom pagi iktar ġusti għal realtajiet taż-żminijiet tal-lum.